Ġew inawgurati żewġ vannijiet bil-lifts li se jiġu użati mill-Aġenzija Support sabiex jagħtu servizz għal persuni b'diżabilità. Dawn il-vannijiet huma l-ewwel tnejn minn flotta li l-Aġenzija Support qed tippjana li jkollha hekk kif lan huwa li jiġu mibdula l-vetturi kollha preżenti ma' oħrajn ġodda, iktar komdi u armati bl-aħħar teknoloġija f'dak li għandu x'jaqsam ma' trasport u ċċaqliq ta' persuni b'diżabilità. Il-vannijiet ġodda għandhom kapaċità ta' 17-il persuna kull wieħed u se jintużaw f'Malta kif ukoll f'Għawdex, kif ikkonferma l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Support Joseph Cini. Beħsibna nġibu żewġ vannijiet oħra, il-qudiem ukoll beħsibna wkoll nbidlu il-vetturi tagħna nġibu 6 vetturi ta' 7-seater wheelchairs. Il-vannijiet ġew preżentati mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Justin Caruana li qalet li din hija konferma oħra tal-impenn tal-Gvern li jagħti servizz ta' kwalità lil persuni b'diżabilità u jgħin lill-familji tagħhom. Vannijiet li joffru iktar sigurtà permezz fost l-oħrajn ta' ċinturini tas-sigurtà f'kull sedil skont l-istandards Ewropej. Biex is-servizzi jkunu iktar aċċessibbli għalihom. Dan huwa l-bidu għaliex sar inkomplu ninvestu fi flotta ġdida biex inkomplu insaħħu s-servizz tat trasport fih dan l-Aġenzija. Apparti il-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom minn dawn il-vetturi se jibbenefikaw ukoll il-ħaddiema li ta' kuljum iġorru lil dawn il-persuni għaliex permezz ta' teknoloġija li joffru se jkunu jistgħu iwettqu ħidmithom biktar ħeffa, effiċjenza u sigurtà.